Il-manifest elettorali Laburista se jkollu 100 proposta għal Għawdex. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt li kienet jiġi intervistat minn Melissa Vella Buħaġar f'Tasanna ta' Għawdex. Dan fl-isfond ta' tinijum tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista li se twassalna għat 30 ta' Mejju li ġej fejn il-poplu jrid jażel min irid imexxi lil pajjiżna l-leġislatura li jmiss. U din folla sabiħa ta' nies li ltaqgħu fi Pjazza Santa Margherita, il-Prim Ministru tkellem kif dak imħabbar jimxi pari passu ma' dak li Gvern Laburista ilu jagħmel għal dawn l-aħħar snin li jiltaqa' man-nies u minn hemm Partit Laburista se jkun qed iniedi 100 proposta l Għawdex. U għatenna li dawn il-proposti huma msejsa fuq il-puls tal-poplu minn dak li jisma' fit-toroq man-nies. Mistoqsi dwar xi jixtieq għal Għawdex Dr. Abela tenna li t-turiżmu jibqa' priorità l-Gżira Awċija u semma wkoll is-settur ta' teknoloġija informatika li joħloq ħemel ta' opportunitajiet ta' xogħol ġodda għall Awċin dan fi sfond li din il-gżira iżomm il-karatteristika tagħha u tibqa' gżira ta' villaġġi. Fost il-proposti hemm dik marbuta mal-investiment fit-toroq residenzjali. L-investiment fit-toroq. L-idea jew l-kunċett ta' mittriq residenzjali li bdejna wettquh diġà irridu jkunu lesti sa 3 snin li ġejjin. Tlaqna ftit ta' xhur ilu diġà wasalna fi 13 triq biex tara hemmhekk il-livell ta' commitment illi hemm. Apparti minn hekk il-Prim Ministru tkellem dwar proposti oħra din id-darba intiża biex tkompli saħħa s-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku bejn Malta u Għawdex. Is-sistema tat-tisħiħ tad-distribuzzjoni tad-dawl. Hemmhekk ukoll se naraw li ninstallaw 2 distribution centers sabiex inkomplu nsaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl, però se inħabbar ukoll proġett ieħor li huwa importanti ħafna, jiġifieri huwa tqejjed ta' cable taħt il-baħar ġdid, huwa cable ta' 132 kV, mhux valur żgħir, 45 miljun euro. Li huwa nista' nsejjaħlu hekk interconnector bejn Malta u Għawdex biex inkomplu insaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl. Dan apparti l-kontinwazzjoni tal-investiment fit-tisbieħ tal-iskejjel fil-Gżira Awċija. L-investiment fl-iskejjel kien wieħed mill-isbaħjiem għalija meta lqajt ġew Għawdex il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u nidejna jew inawgurajna l-investiment fl-iskola tan-Nadur. Kien jum verament ta' kburija għalija. L-istess l-għamilna fl-iskola tar-Rabat. U għalhekk sa tmiem il-leġislatura li jmiss jekk il-poplu jogħġbu jerġa' jislifna l-fiduċja tiegħu, se naraw illi nagħmlu modernizzar tal-iskejjel kollha kemm huma ġewwa Għawdex. Il-Prim Ministru fakkar fit-tieni set ta' proposti li ħabbar l-erba' filgħodu, partikolarment dwar is-servizz tal-vapur ta' Għawdex tal-Gowżow Channel li se jkun bxejn għall-Maltin u l-Awċin kollha li jaqsmu bil-pass bejn iż-żewġ gżejjer. Minn barra dan għall-Awċin li jaqsmu bil-fast ferry għal skopijiet ta' xogħol u studju bħalissa hemm mogħtija ta' 650 euro. Din issa se tkun qed titlaq għal 800 euro. Hawnhekk ħabbar ukoll aħbarijiet brabta mal-flotta tal-Gowżow Channel. Il-flotta preżenti titla għal 5 b'investiment ta' 130 miljun sal-aħħar ta' din is-sena nista' ngħid li se nkunu qegħdin noħorġu tender għax-xiri ta' 2 bastimenti ġodda, wieħed ta' 75 vettura iżgħar u ieħor ta' 250 vettura li jiflaħ iġor 250 vettura, investiment fil-flotta ta' 3 eżistenti tal-Gowżow Channel 20 miljun euro hemmhekk ukoll anke biex ikollna rotta dedikata għal servizz tal-kargo li se jkun qiegħed jaħdem kuljum u lan hemmhekk huwa illi nkomplu nsaħħu l-konnettività biżjed vjaġġi. Il-Prim Ministru nota wkoll kif il-Gvern Laburista jqis lil Għawdex bħala mutur ekonomiku waqt illi sellem lid-deputati Awċin. Dr. Abela temm jappella biex fl-ewwel ta' Mejju il-poplu jingħaqad fil-Belt Valletta għax-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem.